Sa ftit żmien ilu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienu l-ikbar kwistjoni f'pajjiżna iżda wara li għaddew biss 8 ijiem minn meta l-Gvern issiġilla l-ftehim tal-enerġija, issa l-poplu jinsab moħħu mistrieħ li l-kontijiet ser jorħsu. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Partit Laburista f'Raħal Ġdid. Għalkemm kien hemm improva jqajjem dubji dwar il-kontroll tal-Gvern fuq il-pjan tal-enerġija, il-Prim Ministru reaġixxa b'dan il-mod. Smajna kritika għax iċ-Ċiniżi ħajkollhom subajhom fuq is-switch għalulna issa jien diġà qed l-importanti li ma jkollux subaj hostingat fuq l-switch ta' dan kollu. Joseph Muscat qal li l-oppożizzjoni qajmet dubji li ftehim bħal dan ma jsir imkien fid-dinja, iżda Joseph Muscat semma investiment simili fl-ajruport ta' Manchester fir-Renju Unit, b'investiment li sar maċ-Ċina u li laħħaq 800 miljun euro. Għalilhom il-power stations tagħna għandhom bżonn investiment. U minflok ħan investu il-flus tat-taxpayers, ħan investu l-flus taċ-Ċiniżi, ħalli l-flus tat-taxpayers ikunu jistgħu jmorru għall-kura tas-saħħa u għall-edukazzjoni. U hekk l-istess qegħdin nagħmlu aħna biex il-flus tat-taxpayers imorru dawk l-oqsma vitali. Il-Prim Ministru qal li minflok li ħalla l-Enemalta f'ħofra l-Gvern attira investiment miċ-Ċina biex jinvestu fl-Enemalta u dan biex il-flus tat-taxpayers imorru għal oqsma soċjali oħra bħal housing, l-edukazzjoni u s-saħħa. Al kontrarju l-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil irrid li l-kontijiet jolew u li kien għalih ma kienx jiffirma dan il-ftehim. Li kieku għalih mela iħalli l-kontijiet ola. Iktar jiffirma mara l-kap tal-oppożizzjoni xi ftehim bħalma tal-BWSC. U hekk kuntent bihom, aħna mhux kuntenti b'dawk il-ftehim, aħna kuntenti ftehim li ħajwastilkom fid-djar tagħkom, il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma ħajkunu orħos minn Marzu li ġej. Intant, Joseph Muscat esprima tħassib tiegħu dwar l-iskandlu ta' xiri taż-żejt u tkellem dwar il-livelli għoljin ta' kubrit li kellu ż-żejt meta kienu qed jitħallsu l-ogħla kontijiet f'pajjiżna taħt amministrazzjoni preċedenti.